It-tħassib dwar id-deċiżjoni tal-FATF huwa evidenti. Id-deċiżjoni li pajjiżna jitpoġġa fil-greylist b'xi mod se taffettwa lil kulħadd. Dan kien is-sentiment komuni li ħareġ waqt il-programm Net Live fejn fost il-mistiedna kien hemm żewġ persuni esperti fil-qasam bankarju. Il-President tal-MUBE William Portelli stqar li jinsab diżappuntat immens b'din id-deċiżjoni tal-FATF għaliex qatt ma immaġina li Malta, membru tal-Unjoni Ewropea u taż-żona Ewro, setet qatt tasal f'dan il-punt. L-enforzar. Jiena li dak huwa u l-enforzar effettiv li jiena nħobb niġbor ukoll fil-governanza effettiva. Ġifieri l-FATF skont jien daħal ħafna fid-dettall u pratikament qed titina tip timxu din il-linja nerġgħu nikkonsidraw. Portelli jispjega x'inhu l-pass li jmiss. Diġà bdejna, però issa rridu nikkonvinċu billi nkunu preċiżi għaliex hemmhekk se janalizzaw, hemmhekk se jevalwawna jekk aħniex bis-serjetà jew m'aħniex. And that's the issue. U spjega l-ħidma sfiqa u dettaljata li għandhom qudiemhom il-ħaddiema u l-kumpaniji fis-settur finanzjarju fi żmien hekk kritiku għalihom għas-settur tagħhom u għal pajjiżna. Min-naħa tiegħu l-Avukat Charles Kassar tenna li jinsab dispjaċut għaliex ma kellniex inħallu lil pajjiżna jasal f'din is-sitwazzjoni. Saħaq li quddiem din is-sitwazzjoni issa rridu nħarsu l-quddiem għaliex hemm triq twila u diffiċli b'ħafna xogħol li jrid isir. Kassar spjega li l-FATF tħares lejn żewġ pilastri partikolari meta tevalwa pajjiż u saħaq li mill-lat tekniku pajjiżna ssodisfa l-evalwazzjoni iżda dan ma kienx biżżejjed biex ma nitpoġġewx fil-greylist. Li qed jgħidilna l-FATF is-sinjali qed jgħaddilna huwa importanti li mhux biss tkunu qegħdin tistudjaw għall-eżami, jiġifieri jkollkom l-affarijiet miktubin kif suppost, imma li fis-sustanza dawn l-affarijiet jirriżultaw f'xi ħaġa tanġibbli. Kassar saħaq li pajjiżna mhux mistenni joħroġ mill-greylist fi żmien qasir. Ma naħsibx illi Ottubru huwa target realistiku biex Malta toħroġ mill-greylist, naturalment nittama li toħroġ mill-greylist, illum qabel għadek jista' jkun, imma rridu nkunu realistiċi. Hemmhekk minn daqshekk jiġifieri anke l-Ministru Clyde Caruana diġà qiswa esprima illi ma jistenniex illi Malta toħroġ mill-greylist Ottubru u naħseb la m'għandux dik l-aspettattiva li naturalment ħajkollu kull impetus biex joħroġ il-pajjiż mill-greylist illum qabel għada naħseb li rridu nkunu realistiċi u naċċettaw li Malta għandha perjodu probabbli ta' mill-inqas sena fuq il-greylist. U spjega li din is-sitwazzjoni li fiha spiċċa pajjiżna għandha tinkwieta lil kull ċittadin għax b'xi mod tista' timpatta lil kulħadd. Il-bank iħares lejn in-negozju tiegħek u jgħid inti mhux werti għalija li nonfoq il-flus u neżerċita tant attenzjoni u nimmonitorjak. Nippreferi li sempliċement noħroġ minn dir-relazzjoni ħalli ma jkollix għalfejn noqgħod ngħaddi minn dawk l-ispejjeż u ngħaddi minn dawk il-proċeduri kollha. U inti f'daqqa waħda inti business 100% leġittimu b'ebda torts tiegħek sibt ruħek mingħajr kont. U dak li jkun faċli jgħid impjieg flok ħloqtu Malta, ħloqtu x'imkien ieħor għaliex Malta issa ġordan id-del ikraħ tal-greylisting u dan huwa dannu għall pajjiż illi diffiċli taraħ. Kien Kutajjar, Net News.